F'inqas minn 40 xahar, il-Gvern irnexxielu jagħmel riforma sħiħa fil-qasam tal-enerġija. L-Enemalta qamet fuq saqajja, il-Power Station tal-Marsa għalqet, l-Interconnector tlesta, daħlu inċentivi għall-użu ta' enerġija rinnovabbli, bdiet il-konverżjoni għall-użu ta' gas minn flok heavy fuel oil u issa tela it-tanker tal-gas li se jkun qed jagħmel l-aħħar u l-iktar parti kruċjali tar-riforma possibbli. Immarka dawn il-punti tar-roadmap tal-Gvern il-Prim Ministru Joseph Muscat li assista tluq tat-tanker Armada LNG Mediterrana mit-tarzna ta' Keppel f'Singapore. Huwa wkoll parti mill-proġett kruċjali li permezz tiegħu raħsu l-kontijiet b'25% ħajkonna titjib drastiku fil-kwalità tal-arja li jieħdu n-nies Maltin u Għawġin, speċjalment in-nies tas-Sawt, u dan huwa sempliċement tanker temporanju għax bħalissa dejjem l-istudji biex ikonna l-pipeline għal sqallija. Il-Prim Ministru enfasizza fuq il-fatt li it-tanker li għandu daqs medju huwa wieħed temporanju iżda li jippermetti li pajjiżna jlaħħaq mad-domanda tal-elettriku dejjem tikber filwaqt li jippermetti li t-tariffi tal-enerġija jibqgħu stabbli u irħas rispettivament mill-prezz fis-suq internazzjonali. Hija wkoll miżura temporanja u li aħna xtaqna li mmorru mal-ewwel bil-pipeline tal-gas li kieku l-Gvern ta' qabel għamlu dak il-pipeline tal-gas jew għamel it-tħejjiet verament serji biex dan isir, ma kienx hemm aħna dal-tħejjiet mhix jinsewwa fihom u la darba dak il-pipeline jisir dan il-vapur jkun jista' jsal. Muscat fakkar kif il-bżonn ta' riforma f'dan is-settur kienet tinħassew minħabba l-effetti negattivi soċjali, ekonomiċi u ambjentali tal-pjan tal-enerġija ta' gvernijiet preċedenti li kienu waslu f'punt fejn l-arja kienet imnitsa, il-familji u n-negozji kellhom iħallsu l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma meta kien hawn inqas flus fil-bwiet, filwaqt li tkabbir ekonomiku kien minimu, id-deficit kien kontinwament jiżdied u l-Enemalta kellha dejn kbir. Il-Prim Ministru sqar li t-tanker huwa wieħed mibni minn kumpaniji ta' fama internazzjonali serja u li huwa ċertifikat li joffri l-akbar sigurtà. Dan il-vapur għandu l-aqwa ċertifikazzjoni dinija Ewropea jikkonforma ma' liġijiet ma' dak kollu li huma l-standards dinjin u Ewropej u żgur ma ħanamlu xejn nipperikolaw l-għajxin tan-nies. Dan il-proġett kien mistenni ferm ukoll mill-Kummissjoni Ewropea li kienet ilha tiġbed l-attenzjoni ta' pajjiżna fis-snin illi għaddew.